fotografu taħħa Tonio Lidejm kun magħna hawnhekk ta' kull ġimgħa sabiex jieħu r-ritratti. Wasal il-ħin issa sabiex nilqa' ħdejja sinjuri lil Tezara. Serata tajba, Tezara, kif inti? All right, inti, okay? Jina tajb ħafna, nil-ek, għawnek? Xinti summer and springish? Iva, nice and spring, l-um infatti anke l-makeup nice and pink, lipstick. Minn għawak nir-ingrazzjaw l-Claire u Frank, tal-li dajem jihdu ħsibek, iktar mill-li jihdu ħsibi, tajb. Claire the best. Prive, jihdu ħsibek iktar u kol. Prive u kol, u Debenhams li l-um infatti lipsa star by Julian McDonald u izarbunu ma' Faith. U għed ħossok springish. U mela, anki defreja, infatti, pink. Kollox. Għamlitom li Morita, man beauty habits. Kollox tal-istaġun. Iva. Isma, ila għaxil biex nsaqsik, illi ġimgħa naħseb fija din id-domanda u illi ġimgħa biex nsaqsilek. Kieku kellek titwielet, fera differenti, kellek time machine li kapaċi titrasportak fera differenti. Flima era ta' żellet mod. Naħseb 1920s. Iġveri tipo Charleston. Infatti, eżad, il-lajn vera. Ek, meta nimmaġina dik l-era, nimmaġina kullħat jisfen, jihu pjaċir, jisrop u ek. Kullħat il-mulan rouge, bil-riċa mal-asu. U x-nafin. Jiena kħu kelli nitwilet, kon nitwilet fil-70s. Għala? Għax nimmaġinani ek bil-Beatles, taf kif, Hippie, Flower Power, Lucy in the Sky with Diamonds. Afro hair u ek. Lala, Ha? Ha, minn ġej, eja, minnu l-mistiden. Lejla l-mistiden, taħna ħanin, vera hello, kanti t-nkelmu backstage, għandi vera seba mitza, nasa kemmu ħraċa u barra unkelmu ħda xej. U għal-raġel li jek istaqsek fej twilet, jgħidlek li twilet flight imqatza, ma mux Ġerusalem jew l-Izrael. Snara, rrit isir avokat, pero sar tabib, u fl-opinjoni tiegħi huwa membru parlamentari, l-iżjed membru parlamentari għandna f'Malta li huwa ċajtir, omli, u ek, vera, vera pozittif. Għalikom, sinjuri, Dr. Deo Debattista! Oh, doctor, I'm in trouble. Goodness gracious me. For every time a cozy, obviously. Kevin. Nil-aqa l-one night stand. Wow, gentlemen. Insellim lek, dottore, kif inti? Tajjeb. Grazie tal-għajt l-istadina tagħna. Nistieżek spoġbin qiegħda. Għaliex? Għax peress l-one night stand. Fimt, isanda connotation da' xejn qarba. Isma, ma tafal fej aħna nsejħu l-one night stand, għax jiġik darba biss iċ-ċans li tkun fuq dan il-programm u li konna l-konverzazzjoni. Le, basta, m'għandekx xi ħsibieħ. Laqas jiena biex nagħmel waċara. Jiena ħanagħmel Glenn Livet, qed ngħidha sew iva Glenn Livet, ċidha xejn il-mamiegħu? Tikka jew silġa. Jew silġa, x'tippreferi? Single malt dak. Single malt iva. Single malt. U 12 year old qed nara. Ma nafx, iva tal-vjerol. Dr. Debattista, jina ma tabdejna mal il-reċerka għal dan il-one night stand għal din l-intervista. Sibtna informazzjoni interessanti u li ma tantx ħarġet fil-Gżejjer Maltin dwar ismek. Ismek propja. Ma nisper ma tiddejjax. Le, ma m'għandekx biex titħaq. Le. Ma biex qed titħaq. Ismek propja, x'inhu? Jude Taddeo. Debattista. U ġil għalu lek kif għaslu dan li zama lik? U għandu konnotation dik għara sabiħa. Għax imsemmi ġut ta' Deo għal qaddis tal-kawzi impossibli. San ġuda ta' Deo ċelebrat fil-kalkara. Grazzi. Grazzi. Cheers. Cheers. Saħħa. Saħħa, saħħa. Saħħa, saħħa. Għandu u. Jekk morru naqalura fi żmien, Dr. Debattista, u nitkellmu dwar it-tfulija tiegħek. Żom! Ġutta d-dio Debattista, ħana id-la għalġiex. Skużani, skużani. Għadab l-intervista u għaj meċi għamu ġana. Għal-kawż impossibli, għax jena it-tielet wilt u għandi t-nejħuti mejtin qabli. Allora l-mama għamlet weda kienet biex. U kella lili. Kella lilek. U intu l-unika wilt u għandek hutek? Għandi hija. U tewmi hija u għandi hija jħor mejjet, ġvil mit-tewmin. L-ħor mitu kol. Ġifri mux tommi miħak? Le, ħames subien, għandi t-nej mejtin qabli, jiena mbatħija t-tewmi, li għuħet minnom mitu kol.
U jekk naraw ritratt tiegħek u taħuk, tixtiepu mhux ħażin naħseb, infatti ħa naraw ir-ritratt hemmhekk vera tixtiepu. Ejja. Int fejn qiegħed? Taħdej ommok naħseb inti hux vera. Nidderżajr, nidderżajr. Kemm ilu dak ir-ritratt? Is-sena l-oħra dak. Mhilux ħafna ġrieħ. Le, le, mhilux ħafna. U isna libsin Pariġi, isna wkoll. Vera. Min jaf kemm il-darba jaħsbuh inti. Ejja, isna l-black and white minn sir John. Għandkom xi stejjer hekk xi ħadd. Ejja, le, komuni hija jaħdem il-bank il-belt u peress li jitla' x-xogħol bis-sjut u bil-bagalja iwaqfuh u jgħidulu dod dod għax daw illhom. Dak mhux jien hija. U peress li nħobb niċċajta jgħidu m'għandekx tagħmel dol. Ettara! Ettara toqgħod tiċċajta! Tagħmel dol! Fim tiħsbuh. U intu hu. Le, mhux jien. Intu hu għandkom relazzjoni tajba? Ħafna, ħafna. Ira vera close ovvjament. Ħafna. U intu fejn trabbejtu? Għax jien fl-introduzzjoni għad li inti twelilt fl-art imqazza. Il-belt imqazza. Ah, ok. Il-belt imqazza. Hekk issejħilha l-belt. Holland, il-belt huwa. Għandna fil-Mazzejra lik, ħana naraw fl-imkien. U mbagħad tgħidilna nara il-kummenti tiegħek. X memorji nqanqlulek meta taraħ tajjeb. U mela, ansi, please. Mela, dak hemmhekk kulħadd raħ, jiġifieri Midnight Express inħadem intwera ħareġ għal-wiri fis-78. Il-memorji tiegħi niftakar dak iż-żmien meta nħadem, ħadmu ħafna minnu ġewwa Santirmu l-Belt. Kien hemm ħafna nies mill-Belt li ħadu sehem fih. Issa di l-aħħar xejn le le le. Kont żgħir wis. Kont żagħżugħ. Imbagħad star stilla ġiet dak. U rridu xi ħadd ara jien kelli ħafna xar dak iż-żmien. Dak iż-żmien kelli ħafna xar dak iż-żmien. Għalax naħseb ġibtu xi ritratt. Ġibtu xi ritratt. Naraw iktar ma naġlu. Kelli xar, ma madux moda. Mhux hekk għalek la. Infatti kellhom. Issa hemmhekk dak il-filmat taf dil-biċċa li ġibtu taf kemm ħelwa. Għax dik hemmhekk meta ħareġ l-attur ħareġ hemmhekk jgħidu la s-sur tal-Franċiżi. Jekk innutajt it-triq l-għanda bankini u l-qasem Central Street. Ekku. Jiġifieri vojta, dak iż-żmien kont weda biex taddi karozza minn hemm. Weda biex taffer. Infatti konna nagħmlu l-likijiet tal-futbol hemmhekk. Hemmhekk u qudiem il-Bavjera. Tagħmel konna nagħmlu lik tal-futbol fis-sajf, jiġifieri hemm bil-ħadid u bil-lasti, u meta taddi karozza kienu kien hemm wieħed iwaqqaf jgħidla sakemm il-ballun imur barra. Ġifiri, issa laqqas jaddilek minn moħħok. Li ma taddix karozza. U konna kien kun hemm organizzat ieħor fej Santirmu, fej Santirmu, fej dar il-Mediterran. Memorji żbieħ ta' tfulija. Ejja, żbieħ ħafna. Però minn meta kont fal kont tgħid li tixtieq issir tabib. Le, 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 il-verità jiena meta tiġi biex tagħżel mill-form 2 għall-form 3, tittagħżel jew arts dak iż-żmien jew sciences. U niftakar jiena rid nagħżel arts biex immur avukat. Najt il-verità, tiftakruħ kien hemm siri l-Petrocelli. Jien le. Mux ta' żminna. Kien hemm siri. Sorry, nejdu għilek. Le, ma' kom xkolti, minn kom xkolti. Aha, aha, xkolti. Aha, ok. Kamilu, Petrocelli. Kamilu. Petrocelli. Kont fom tu. Tista taħseb. Tista timmaġna fer kont jien. Tista taħseb. Monsignor Cremona, l-Arċisqof, kien jgħallimni r-religion dak iż-żmien. Kien jgħallimni r-religion. U kien hemm da Petrocelli li l-kulħadd joħroġ il-liberat. Għax ovvjament kien avukat. Le, għax kien avukat tajb ma tiskanta il-klienti tiegħu kienu kollha innoċenti, dejjem innoċenti u mbagħad hu jda wara u dejjem joħroġhom il-liberati. U hekk għamel dil-fantasi li nsir avukat jien. Però inti ma sirx avukat. U l-importanti li ngħidu inti semmejt il-futbol qabel. Żam, żam, u rettur. Kif għatlu li ħana għazel? Sorry, ta' waqqaf. All right, ma' importanti. All right, tur, għax jim mistida, no? Għati kull jom għaw. All right, tur, kif għatlu ħana għazel sciences?
ħana zera Artsmus Sciences. Għawattu. Fader Dominik Xerri, minna u nsellimlu, għax għamilla għafna ġit. Kont ma d-Dominikani jen. Għalli, lele, inti tabib titmur. Għalli, lele, inti tabib, għalli, inti ma tisax tamel omruk għattaxam għal-kriminali, inti. Inti tfejq għal-nis. Ek għalli, niftakar. U mort najt il-mami għatla jina rritinda, għalli, inti tindaħalx, fader Dominik. Li għajt l-eku. Pero u kellek titwelet il-lum il-ġurnata. X'karriera tagħżel? Illum l-istess tabib. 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 Imma naħseb għandi nixtieq immur fir-research kieku. Naħdem kien. Dejjem kont ngħid qabel. Ma kieku ġarti rajt. Saħħa ta' Zara. Saħħa. Kif tħares flajnejja? Importanti. Importanti ħafna, importanti ħafna. Grazzi tal-li. Ta' tal-ura. Ija, tma' nisma' aħna ra nkunu għamak kull nhar ta' tlieta, ġifieri jekk tkun trid tiġi saħdejna kull nhar ta' tlieta qed neħdu gost ħafna bik. Basta tagħmlu li nikol. Mela, nixuni għax inkella l-mara titqgħod tistennieni. Tixrob nofrulek ikol ma jkollniex. La inti semmejt il-mara. Jiena smajt li dak in-nar tat-tiġ tiegħek vera sfint. Aswaqaft tisfen. Vera jew le? Mhux ħafna dak in-nar tat-tiġ, ma mmurx tiġ li ma nisfinx. Vera? Ejja, ħobb tisfen mela? Anke l-marati, ħobbu nisfu. Ħobbu tisfu, ek, ħobbu tisfu. Għandkom xi diska hekk partikolari? Le, basta tkun li ċirfu. Movimentata. Ċirfu, li ċirfu. Mux ta' maduma wahda. Eżatt, lele. Iktar ta' kizmina. Iktar ta' t-tkellmu dwar kif il-tqajt mal-mara u kif proponejti la biex tiżoġ, pero mux għal-issa iktar tart. Ħanaraw fil-mazzir tiegħek. Ma kemm se ndumu? Oh, fadlinna ħafna. U nitkellmu naqra dwar dan il-filmat li sejr innara. Nixtieq li l-ħajja tan-nies tkun aħjar, nixtieq li l-ħajja tal-familji tkun aħjar, li wara 25 sena tabib naħseb li wasal iż-żmien li nagħti kontribut qawwi u li ngħin u vera l-familji. Dejjo, inti bdejt il-karriera politika tiegħek relattivament tard. Skont, me taf kemm ħanejx. Fis-sens, ma bdejt, mela ħanpoġġilek differenti, ma bdejtix fiż-żożija tiegħek. Fil-maturità tiegħek. Maturajt. Fil-maturità. Però, realistikament, il-politika bidlitlek il-prespettiva ta' kif tħares lejha l-ħajja. Iva, ħafna. Ħafna, inti meta tkun tabib biss minn għalik li taf kollox fuq il-ħajja, mentri kemm li tħalt fil-politika, rajt aspett ieħor tal-ħajja, l-aspett ieħor anki soċjali, l-interaction tan-nies, l-atteġġjament tan-nies. Sfortunatament ħa ngħidlek għal Malta peress li għandna żewġ partiti, meta inti mbagħad tiġi timbrat, jinbidlu ftit, tinbidel ftit il-ħajja. Jien ifimni, jien naħu kollox b'mod sottili tax naf li dak li jkun jista' jkun dak l-atteġġjament tiegħu għax ikun protettiv, irid ikun protettiv għalih innifsu għall-idejat tiegħu, jibda jaħseb li inti ħadd invadi jew b'xi mod ħadd inbidel, ma ġara xejn, għalija ma ġrali xejn minn da. Imma anki meta nitkellem ma ħa ngħidlhom hekk mhux avversarji, ma l-political side l-oħra. Nipprova napprezza li jagħmlu huwa to prove their point. Mbagħad hemm atteġġjamenti differenti how to prove your point. Allura laqas anki minn narax daqsxejn ħa ngħidlek aggressiv, illum drajtu mhux għax ikun aggressiv. Dak li jkun who wants to prove his point, dik il-metodu tiegħu. Għana da hekk. L-ħorek, fimt. Ma naħseb drawni, li fimt ġifri minna raħet jkun aggressiv, għamlu għas nħodu bis-serjetà. Dwar il-kampanja elettorali. Naħseb mort dwar id-dor, ovvjament, ta' kont kambisin. Għandek esperienza partikolari. Esperienza kbira. U titgħallem anki n-nies, pereżempju mort għand waħda partikolari, anzjana, minn hawn inselmilha, dis-sinjura. Bil-permess tagħha, ġbir ħa ngħidu da. Saqsej tal-permess. Ija, għax niddejja jien. U di mort ġbi ħabbattilha qalt li tal-Labour intu, qalt li mela ndaħlek. Dħalt jien. La tal-Labour? Dħalt jien. U bdejt nispjegala jien fuq x'sen għamlu, insomma, u sabuħ dalam, u tiġi wara xi nofsija tispjega, tiġi għaddunku enti, għattila Sinjura, battila idea t-nejk jena t-anzjana, battila rissa. Rini kif għara? Battila minuta ta'. Reenactment. Ek, ta' s-seġeraċ.
tla sinjura, tla xsibi issa ta qabżeti, qalt li tuħux għalik, qalt li l-wan il-doktor Dejn, qatt l rajt li tin it-tul. Tinta ma ħafna karattri differenti. Ma mhux min jaf x'kien qed taħseb li hu doktor Dejo, allura Dejo, imma fim doktor, allura x'hom min jaħseb li hu kuljum doktor Dejo dik ora. Doktor Dejo, jiena Dejo, jiena hekk warajja għandi apparat sofistikat, jiġifieri dan radio, hemm kemm xejn antik li minn ftit uħra ħanqum ħammur ħdejh. Dejjem radio. Jien niftakar radifusion. Jiġifieri din l-era ta' dan tiftakru. Ejja, dak kien late 19th. Le 1950s, 1960s. Da normalment era ma tinċaqlaq qalu din ir-rota. Beach Boys daw? Beach Boys, Beach Boys daw. Imma kull mużika fil-bot tajjeb. Ejja. Fiex tfakkrek lilek? Fakkarni f'ħafna affarijiet. Jien għalu ħaġa ħobb nistudja u nisma' l-mużika. Anki nkun qed nipprepara programm edukattiv, jiġifieri irid il-YouTube ikun qed idoqq id-diski u jien nisma' ma niftakar meta kont nistudja, u kien jinstema' fil-background. Għax aħna konna qogħdu l-Bakery Street u kantuni ra wara hemm Straight Street. Isma' naqrek tfakkrek x'dir kanzunetta mela, ara naqrek kux se naqbad il-kanzunetta t-tajba. Dolly Parton. Dolly Parton. Di diska tfakkarni, meta strada stretta kienet qed tmut fis 78-79, jiġifieri meta kien hemm il-ħelsien. U niftakar wieħed mill-aħħar ħwienet li kien hemm kien idoq di and I u jien nistudja low levels. We always love you. Kien is-sajf u hemm miftuħin. Le, xina, ejja, le, bdejt nistudja minn qabel. Mbagħad is-sajf tagħmel l-eżami, ġifieri le, xorta tismagħhom. U qed nitkellmu fuq is-sajf, is-sajf li għadda inti sifirt u ġatlek xi ħaġa fuq l-ajruplan smajna ħafna fuq il-gazzetti. Infatti kulħadd kien qed titkellem fuq. Ifimni il-verità, naħseb nefħu għaż-żejjed. Le, ħanajlek, għax di mhix xi ħaġa li ġrat lili biss, dit ngħidlek ħafna tobba jgħaddu minna, għandi kollega tiegħi tabib. Għadda minna xi ħames darbiet u qatt ma ġabu f'gazzetta. Din l-unika darba li ġrat lek. It-tieni darba di, it-tieni darba. Infatti l-ewwel darba ħadd ma kien jaf jiġifieri speċi tawa daqshekk prominenza għax kont parti mid-delegazzjoni mal-speaker tal-kamra bekk tawa prominenza. Għax imma di jiġri tab u fid-dover it-tabib, jiġifieri ma xejn speċjali għaffattu għamilt id-dover tiegħi x'da meta tkun bej sema u ilma. Konna flight ta' minn Seattle nofs. U konna inna tliet sigħat li tlaqna minn New York. U kien fadal xi ħames sigħat u nofs oħra għal Munich. U hemmhekk meta jiġifieri il-kaptan jitlob li jekk hawnx tabib on board, ajruplan mimli, kien hemm 400 fuq l-ajruplan. Ma tistax. Toqob bil-qiegħda. L-ewwel ħaġa ma jtikx demmek. U t-tieni ħaġa vera tkun naħseb jien jiġifieri ma jgħidilekx minn moħħok l-ħaġbu. U mbagħad tiġi il-cabin crew, il-chief tagħha u qalt li x'ħa nagħmlu dot jiġri wara li rajt il-pazjenta. Li se nagħmlu ħaniżlu Greenland jew nkomplu għal Munich. Jiġifieri jekk inti tgħidlhom għax naħseb ir-rotta. Deċiżjoni fidejk tkun. Ejja. U jiena fimt ma kien il-pazjenta deret stabbli għattilha noqgħod bil-qiegħda ħdejha bil-qiegħda mal-art ħdejha. U għamilt il-komplement tal-flight. X'nazzjonalità ta' kienet, Maltija, le? Le, Amerikana kienet il-pazjenta. Amerikana. Ma titlek xi kardi hekk? Le, xej. Xej. Ma merġax smajt minna. Le. Sinjal, no news is good news. Mhux hekk? No news. No news is good news, għax ifimni, wara toqgħod tanalizza tajt di jekk niżbalja tista' tfittxek. Vera. Imma ma toqgħod is xejn dak il-ħin. Mhux vera, ma tqis xejn dak il-ħin. U infatti anki il-verità, tawni credit note il-Lufthansa, ma importax sa forsi ħalsu kar-riklam. Ma importax sa nkellmu. Il-Lufthansa, tawni credit note u ma sarraf ta' qatt. Għax ma nħoss li hija xi ħaġa. Ma nħoss li għandek. Ħallik li kieku niżlu Greenland, Spejjeż, kbar. Ħallu f'hekk naqra. Ejja x'in kalla ma naqafx. Oh, mhux hekk u issa wasal il-ħin fej. Nisħol daqs xi ħdejk għax wasal il-ħin għat-telemoment. Thank you.
Ġini kienet, ġini. Xi ġini, le, dik bewiġġed. Dik bewiġġed. Dik bewiġġed. Di ġini kienet, fajla gustuża. Ekku kien jaħdem dil-mużika. Ovvjament jafa, għax fajla gustuża jiftakarha. Le, għax kien joġob nit-telesir. Aha, jiviva, all right. Ma tħallissu fu. Le, ma tħallissu. Ena dwar tal moment. He's Popeye the Sailor Man. He's Popeye the Sailor Man. He's strong to the finish, 'cause he eats his spinach. X-memorja għandek? L-ewwel film li rajt mal-mara. L-ewwel film li rajt mal-mara. M'hemmx storja. That's good, dik storja kbira. Għandna minuta biss imma. Il-ġurnata ta' qabel kont kien hemm id-disco ta' sixth form u ritt immur biex nagħmel date ma' xi ħadd ieħor. U ma' min ritt nagħmel date. Ħarġet tisfem ma' sħaba. U għadda l-ħabib tiegħi qal li ġax tajtlek il-biljett tiegħi għal għal-popaj, naġġel iktar, naġġel għal-popaj, qal li jekk ma' ġibx waħda miegħek ħadd ħel żewġ biljetti. Dak iż-żmien laqas kelli biex noħol kafe, ħel żewġ biljetti. Allura, qal li bdejt ndur, qal li hawn dik tal-Knisja. Kont nara l-Knisja l-mara, jien kont imur il-qoddies nisma' l-qoddiesa. Imma kombinazzjoni kienet tkun għat ħanajdila. And the rest is history. Allora, sentu għam semmejtu il-dar ta'kom, papaj? Le, Olive. Lezie. Spinaċi. Lezie. Lezie, għalajnej il-mara. Għalajnej il-mara, għazbera. Dr. Deo, grazie ħafna li għattajt il-serata tijak maħna. Di part 1, iġfiri nerġa nġi għal-part 2. Please, eġeja! Ħadna bad. Veru, veru, għara, kull nar tatlita jek trid tista' tiġi tana għat maħna, nirringrazzja u kħasna. Basta mattunix dal-popcorn. Ma importax mantu l-ekx. Pero ħagġa wahda nixtieq nisma' minn għandek, x'inhi fl-opinjoni tijak laqwa mediċina l-bniedem? Id-daħqa. Id-daħqa, imma. Sakemm ma jkollokx diarrea, fimt? Grazie, Dr. Deo, grazie Tezara, ma Tezara niltaqaw il-ġimgħa d-dieħla u miegħek Dr. Deo niltaqaw nisperaw m'għandhomux. Grazie ħafna talli kont magħna. Wasalna sabiex.